Id-deal tal-Montenegro huwa wieħed tajjeb għal poplu Awxi u Malti. Hekk sostna l-Ministru tal-Enerġija Michael Farrugia meta mistoqsi minn Net News dwar jekk fetaħx investigazzjoni interna fil-Korporazzjoni Enemalta brabta mal-iskandlu ġdid tal-Wind Farms li jiżdied mal-lista ta' aħbarijiet xokkanti li ħarġu fi żmien gvern Laburista fl-aħħar xhur u snin. Michael Farrugia spjega illi kien ra dokumenti relatati ma' dan il-proġett fejn skont dak żvelat minn Reuters kien hemm involuti miljuni ta' euro trasferiti lejn il-kumpanija 17 Black, il-kumpanija tan-negozjant Jorgen Fenech, akkużat ukoll b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fl-isfond tal-iskandlu tal-Montenegro, inti tlabt investigazzjoni interna fl-Enemalta? Fil-fatt jiena wkoll rajt diversi dokumenti li nistanejt irrid naqsamha f'żewġ partijiet. U ħażin kien ħaltu kollox f'borma waħda. L-Enemalta minn dak id-deal fil-fatt jidher illi anke għall-poplu Malti u Awċi u għall-korporazzjoni nnifisha jidher li kien deal tajjeb. Farrugia li kien propju Ministru tal-Intern fl-aħħar kabinett tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat tax jifhem illi kien jaf bil-każ minn qabel, tant illi anke il-Europol kienet ġiet mitluba tinvestiga. Eventwalment konna daħħalna il-Europol investigazzjonijiet fuq 17 Black ilhom għaddejjin kemm il-Pulizija lokalment u eventwalment bil-introduzzjoni tal-Europol flimkien mal-Pulizija Maltija. Konferma oħra li l-Ministru kien konxju bl-iskandlu tal-Montenegro waslet meta stqar mal-ġurnalisti illi kien sema blajdut dwar dan il-każ xokkanti. Kemm ilek taf dwar l-iskandlu tal-Wind Farms fil-Montenegro? Jiena tal-Wind Farms kien ikun hemm għajdut. Dan l-aġir seħħ 24 siegħa biss wara li permezz ta' post fuq Facebook il-Ministru Evarist Bartolo qabbel il-Partit Laburista ma' karozza tal-ġiri bla brejkijiet u bla GPS. Insista li t-tiġdid tal-Labor ma jistax ikun sempliċement tiġpis ta' ftit irtok lawn u lem biex jagħtu l-krua pre-branding illi titbiddel il-qoxra u jitħalla taħsir ta' ġewwa.